L-ekonomista C Grech jesprimi d-diżappunt tiegħu għas-sitwazzjoni preżenti f'pajjiżna. Qed nitilfu l-fibra morali, qed nitilfu s-sens ta' ġustizzja soċjali. U għandna gvern li l-aktar ħaġa importanti għalih huma l-flus. Tal-pajjiż sar marbut fuq il-flus wisq. U kull ma importanti u jott huma l-flus. Qed nitilfu l-fibra morali ta' dal-pajjiż. Qed nitilfu s-sens ta' ġustizzja soċjali f'dal-pajjiż. Tajt inti ekonomista nitkellem fuq l-affarijiet, iva nitkellem fuq l-affarijiet. Għax dan huwa importanti li komunità ikollha sens morali, ikollha sens ta' ġustizzja soċjali biex tkun tista' tikber u tkompli teżisti. Ex-qar C Grech meta din il-ġimgħa kien intervistat minn Sergio Mallija fuq Net Television waqt il-programm Thank You. C Grech qal li għalkemm l-ekonomija tidher li sejra tajjeb m'hemm l-ebda ħiel ta' ħsieb strateġiku min-naħa tal-gvern. U saħaq li l-attività ekonomika produttiva ta' pajjiżna ma tistax tibqa' tiddependi fuq il-beħ tal-passaporti. Ma nistgħux niddependu fuq cash injections li jiġu minn attivitajiet bħal dik tal-beħ tal-passaporti. Okay? Dik tatna injection veru fl-ekonomija, però ma nistax tibqa' tiddependi fuq l-ewwel hemm limitu ta' kemm tista' ddum tagħmilha u kemm ħaddum tiġi permessa mill-Unjoni Ewropea li jitself qed issir kritika ta' da l-eżerċizzju. Il-Gvern Soċjalista jrid jaħseb kif se jkabbar l-element innovattiv fl-ekonomija ta' Malta. Hemm bżonn ta' aktar investiment sistematiku fl-innovazzjoni u fil-livell tal-edukazzjoni terzjarja. Grech irrimarka li qed nesperjenzaw żieda fil-kostruzzjoni ta' uffiċini u ta' abitazzjonijiet u fl-istess waqt li għandna ħafna djar vojta hawn diversi nies li m'għandhomx fejn joqogħdu. Ma jistax ikun li għandna dil-proprjetà kollha antika magħluqa ma tintużax. Ma jistax ikun li jibqa' jkollna daw in-nies kollha li m'għandhomx fejn joqogħdu. Ma jistax ikun li jkollna nies li ma jistgħux ileħqu mar-renti għaliex dan qed jikkawża problemi ta' disgwid soċjali fil-pajjiż fejn dak id-disgwid ma kenniex fil-passat. Huwa qal li hemm bżonn ta' policies neċessarji sabiex jiġu trattati dawn il-problemi fis-settur tal-proprjetà u titnaqqas il-problema tal-kirjiet li qegħdin dejjem jolew. Irridu nagħmlu il-policies neċessarji, irridu neħdu ħsieb dawk il-membri tal-komunità li għandhom il-problemi għaliex ma jistax ikun li jkollok membri tal-komunità li sejrin tajjeb ħafna u jkollok membri tal-komunità li qed jgħixu fil-faqar. C Grech semma diversi rapporti internazzjonali li qed juru li pajjiżna qed ifalli f'diversi setturi fosthom f'dak tal-edukazzjoni u fejn jitlu l-early school leavers.